Il-Ħadd it-tajjeb. Illum 21 ta' Marzu, il-ħames Ħadd tar-Randan u l-jum dinji tad-Down Syndrome. Nilqakom għal din il-Quddiesa mill-Katidral ta' San Pawl fl-Imdina. Illum, matul din il-Quddiesa, nitolbu b'mod speċjali għall-Arċisqof tal-Ħadd feluq is-6 anniversarju tiegħu bħala Arċisqof ta' Malta, kif ukoll fl-Arċisqof Giuseppe Merċieqa, hekk kif bħallum 5 snin għadda għal ħajja ta' dejjem. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Qegħdin fil-5 Ħadd tar-Randan. Illum tibda dik li aħna l-Maltin b'devozzjoni kbira insejħula l-ġimgħa tad-Duluri. Illum jiena nagħlaq 6 snin mill-pussess tiegħi bħala Arċisqof ta' Malta. nitlobkom titolbu għalija u l-predeċessur Ażiż tiegħi Monsinjur Giuseppe Merċieqa jagħlaq 5 snin, mejjed 5 snin li l-mulej sejjaħlu għad-dar tiegħu. Nitolbu ħafna għar-ruħ Monsinjur Merċieqa. U jiena noffri din il-Quddiesa l-intenzjonijiet ta' kull wieħed u waħda minnkom eżies Maltin u Għawċin li qegħdin issegwu din l-Ewkaristija. Dan il-mument fejn ma nistgħux niltaqgħu fil-komunitajiet tagħna, jew nitolbu fid-djar tagħna, fil-familji tagħna, fir-residenzi tagħna. Fil-bidu ta' din il-Quddiesa jew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha. Nistqa' l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti, li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, nitolbu. Mulej Alla tagħna għatina l-għajnuna tiegħek biex bil-ħeġġa kollha ta' qalbna ngħixu b'dik l-istess imħabba li wrina ibnek meta kien moti għall-mewt għalina. U li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ġeremija. Araw, għad jiġi żmien, oraklu tal-mulej, meta jiena nagħmel paġġ ġdid ma' dar Iżrael u dar Ġuda.
Mhux bħal patt li għamilt ma' missirietom fi żmien meta qbadthom minn idejhom biex ħriġthom mill-art tal-Eġittu, il-patt tiegħi li huma kisru għalkemm jien kont l-arus tagħhom, oraklu tal-mulej. Imma dan ikun il-patt li qed nagħmel ma' dar Iżrael wara dawk il-jiem, oraklu tal-mulej. Inqiegħed il-liġi tiegħi fosthom u niktibha f'qalbhom u jiena nkun Alla tagħhom u huma ikunu l-poplu tiegħi. Ma jalmux iżjed lil xulxin u ħadd ma jgħid iżjed lil ħuh għaraf lil mulej għaliex il-kol kemm huma jkunu jafuni miż-żgħar sal-kbar, oraklu tal-mulej. Għax jien naħfrilhom ħżunithom u ħtijietom ma niftakarhomx aktar. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Assan minn wieġbu flimkien oħloq fija għall-bsafja o Alla. Oħloq fija għall-bsafja o Alla. Ikollok ħnina minni o Alla fit-tjubitek. Fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsilni kolni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Ngħidu flimkien, oħloq fija għall-bsafja o Alla. Oħloq fija għall-bsafja o Alla u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn quddiemek, tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek. Ngħidu flimkien, oħloq fija għall-bsafja o Alla. Rodli lena tas-salvazzjoni tiegħek u bi spirtu qalbini wettaqni. Lil-midinbin nallem triqatek u l-ħatjin jerġgħu lura lejk. Ngħidu flimkien, oħloq fija għall-bsafja o Alla. It-tieni qari. Qari mill-Ittra lil-Lut. Meta kien jgħix fuq din l-art, Kristu offra talb u suppliki b'leħenoli u bid-dmuħ lil dak li seta' jsalvah mill-mewt. U kien mismuħ minħabba fil-qima tiegħu lejn Alla. Għad li kien iben tgħallem minn dak li bata xi tfisser l-ubbidjenza. U billi laħaq il-perfezzjoni sar awtur tas-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min jisma' minnu. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Jekk xi ħadd irid jaqdini, għandu jimxi warajja u fejn inkun jien hemm ukoll ikun il-qaddej tiegħi. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dak iż-żmien fost dawk li telgħu biex iqimu lill-Alla fil-festa kien hemm xi Griegi. Dawn marru għand Filippu li kien mi Betsajda tal-Galilea u talbuh, Sinjur, nixtiequ naraw lil Ġesu. Filippu mar jgħid l-Indri u mbagħad Indri u Filippu marru jgħidu l-Ġesu. U Ġesu weġibhom, waslet is-sija li fiha bil-bniedem ikun glorifikat. Tassew ngħidilkom jekk il-ħabba tal-qamh ma taqax fl-art u tmut, tibqa' weħida, ma jekk tmut tagħmel ħafna frott. Min iħobb lil ħajtu jitlifa, ma min jobgħod lil ħajtu f'din id-dinja iħarisha għal ħajja ta' dejjem. Jekk xi ħadd irid jaqdini,
u għandu jimxi warajja. U fejn ikun jien, hemm ukoll ikun il-qaddej tiegħi. Min jaqdirili il-missier jagħtih ġieħ. Issa qed inħoss ruħi mħawda. U x'naqbad ngħid, missier eħlisni minn din is-sija. Imma jien għalik ġejt għal din is-sija. Missier għati glorja lill-ismek. Dak il-ħin instama leħem mis-sema, jien ġiġa glorifikajtu u nerġa' niglorifikah. Id-nies li kienu semgħuh u qalu kien qiegħed iried, oħrajn qalu kellmu xi anġlu. Ġesu wieġeb, dan il-kliem ma ġiex għalija imma għalikom. Il-ġudizzju ta' din id-dinja qiegħed isir issa. Issa se jitkeċċa l-prinċep ta' din id-dinja. U meta nintrefa' fuq l-art, jiena niġbed il-bnedmin kollha lejja. U għal dan biex jurija bliema mewt kien sejjer imut. Il-kelma tal-mulej. Ilek Kristu. Waslet is-sija li fija bin il-bniedem ikun iglorifikat. Għal diversi drabi fil-Vanġilu ta' San Ġwan, il-mulej stess jgħid li ma kienitx għadha waslet is-sija tiegħu. Nieħdu pereżempju l-episodju sabiħ tat-Tiġ ta' Kana. L-ommu jgħidilha għadha ma waslitx is-sija tiegħi. Imma issa li l-Griegi qed ifittxu li jarawh, qed jixxenqu biex isiru jafuh, jifhem il-mulej li waslet is-sija li jkun glorifikat. Il-Vanġelu ta' San Ġwan juża din il-kelma glorifikat biex ifisser u jispjega dak kollu li qegħdin niċċelebraw f'dawn l-aħħar jiem tar-Randan u li se niċċelebraw b'solennità kbira mill-ħadd li ġej għal ġimgħa sħiħa u l-ġimgħa ta' wara fil-misteru Quddies tal-Għid. Għax il-glorifikazzjoni ta' Ġesu mhijiex il-qawmin mill-imwiet biss, imma hija is-salib tiegħu u l-qawmin tiegħu mill-imwiet. Minnhom jifhem li la waslet is-sija u jrid ikun dik il-ħabba tal-qamħ li taqa' fl-art biex tmut. Biex ma tibqax weħda, imma la tmut tagħmel ħafna frott. Għalih ittasal is-sija li jitlef ħajtu. Min iħobb il-ħajtu jitlifha. Imma min jobgħod il-ħajtu f'din id-dinja iħarisha għal ħajja ta' dejjem. Għax Ġesu dak li jitlob minna jibda billi jagħtina l-eżempju konkret tiegħu. U li jixtieq li aħna nkunu għaddejja tiegħu u miegħu jgħidilna biex nimxu warajh. U jispjegana li din id-batija li hija l-kapaċità li tilqa' ġo l-istonku ir-rifjut, il-kontradizzjonijiet, il-kontrattempi, l-ostilità,
U minflok tirrispondi b'vendetta u b'vjolenza, inti tikkalma dik il-vjolenza. Wara kollox dan hu il-misteru kbir tas-salib tal-mulej. Urina li ħobna u aħna litteralment bżaqnilu f'wiċċu. U ma rispondiex kif kien jistoqilna. Imma jilqa' d-daqqiet tal-pon li nagħtuh b'kefrija kbira u jsarrafhom f'sinjal ta' fidwa. Għalhekk nistgħu nifhmu għaliex fl-ewwel qari smajna lil Mulej permezz tal-profeta Ġeremija jispjega li l-patt li għamel il-Mulej magħna l-bnedmin se jibqa' dejjem patt ta' mħabba. Għalih kemm jien kont l-arus tagħhom huma ċaħduni. Imma il-patt li għamel magħna l-Mulej u li huwa s-siġillat bid-demm ta' Ġesu huwa patt li permezz tiegħu u jkun Alla tagħna u jkun aħna nkunu il-poplu tiegħu. Jien naħfrilhom ħżunithom u ħtijietom ma niftakarhomx aktar. Mhux dan huwa il-lingwaġġ tal-imħabba tal-irusija vera tal-Mulej. Ġesu jifhem li waslet is-sija li hu jagħti ħajtu, imma fl-istess ħin jobdi lill-missier sal-aħħar. Issa qiegħed inħoss ruħi imħawda jgħid. U x'naqbad ngħid? Missier, eħlisni minn din is-sija, hekk se ngħid. U din hija l-agonija kbira li 3 mill-Evanġelisti ifissrunna fl-ort tal-Ġetsemani. Din it-talba li jitbiet minnu dan il-kalċi ta' mrar, ta' tbatija, din il-mamudija full immersion fit-tbatija. Jien għalhekk ġejt jirrealizza u jgħid Ġesu għal din is-sija. U b'dan il-kliem missier għati glorja lill-ismek. Lill-missieru jgħidlu jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. U allura nifhmu dak li jgħid l-awtur tal-ittra lil-Lut. Meta kien jgħix fuq din l-art, Kristu offra talb u suppliki bleħenoli u bid-dmuħ lil dak li seta isalvah mill-mewt. U kien mismuħ minħabba fil-qima tiegħu lejn Alla. Għad li kien iben tgħallem minn dak li bata xi tfisser l-ubbidjenza. Kien iben kellu fiduċja kbira fil-missier li seta isalvah mill-mewt. Imma l-missier ma ħarfirx il-proċess tal-mewt lill-ibnu. Il-qamħa taqa' fl-art u tmut biex ma tibqax weħda, imma tagħmel ħafna frott. Bl-ubbidjenza tiegħu Ġesu ħassar id-dużubbidjenza tagħna, ta' kull wieħed u waħda minna, tiegħi u tiegħek. U stedinna biex aħna nkunu parti minn dawk il-ġnus bla qatt li nieħdu mis-salvazzjoni li tagħna. Laħaq il-perfezzjoni
u sar awtur tas-salvazzjoni għal kull min jisma' minnu. Il-leħen tal-missier jikkonferma li rida tiegħu hija li jigglorifika lill-liben. Jiena diġà glorifikajtu u nerġa' nigglorifikah. It-talba tagħna f'dawn il-ġranet Quddiesa tar-Randan huwa li aħna ninġibdu lejh li ntrefa l-fuq mill-art. Din l-espressjoni li jintrefa l-fuq mill-art, San Ġwan jispjega jenna. Għal dan biex jurina blima mewt kien sejjer imut. U aħna l-Maltin u l-Awċin li f'dawn il-ġranet Quddiesa impoġġu slaleb eżies fil-galleriji, fit-twieqi tagħna, mal-gażini tagħna, mal-knejjes tagħna, fil-pjazzett u t-toroq tagħna. Nitolbu li dan is-sinjal estern tad-devozzjoni u l-imħabba tagħna jiġbidna tassew lejn Ġesu. Dik il-qamħa li kienet lesta tmut biex tagħmel ħafna frott. Dak liben li tgħallem mid-tbatija tiegħu xi tfisser tħobb il-missier u tobdieħ. Dak l-arus li fuq is-sodda ħarxa tas-salib jiftaħ qalbu għalina biex ma jkun jista' jalaqa qatt. Jina nemmen falla wieħed, il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U l-ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saldna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mweġġa' flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem b'fomm il-profeti. U fi Knisja waħda, Quddiesa, Kattolika, Apostolika, nistqar mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew irresqu t-talb tagħna quddiem il-missier nitolbu ħafna għall-qdusija tiegħu il-Papa Franġisku biex il-mulej jagħtih u jbierku bil-erf, bis-saħħa u bil-paċenzja. Nitolbu. Nitlobkom titolbu għalija biex inkun raj skont il-qalb tal-mulej u bil-ferħ u bil-paċenzja nagħti ħajti għal-merħla lill-mulej afdali fidejja. Nitolbu. Nitolbu għas-saċerdoti eżis tagħna, dioċeżani u reliġjużi, kollaboraturi mill-qrib tal-Ministeru tiegħi bħala Isqof,
biex il-mulej jżejjinna bil-qdusija, bil-erf, bis-safa u bl-imħabba. Nitolbu. Nitolbu għal-miż-żewġin kollha biex il-mulej jiseddaqhom fl-għoża ta' xulxin. Nitolbu. Nitolbu għall-arajjes kollha biex il-mulej jagħtihom kuraġġ speċjali jagħtu ħajjithom lil xulxin. Nitolbu. Nitolbu għaż-żgħażagħ biex il-mulej jgħinhom jarfu x'inhi r-rieda tiegħu għalihom. Nitolbu. Nitolbu għall-morda kollha tagħna, mod speċjali dawk milquta bil-pandemija COVID-19 biex il-mulej jkun il-faraġġ tagħhom. Nitolbu għal min qiegħed jieħu ħsiebhom, għall-awtoritajiet tas-saħħa, għal kull min fl-istat irid jieħu deċiżjonijiet qiebsa biex il-mulej jkun dawl, faraġġ u għaqal. Nitolbu. Nitolbu għal kull min qiegħed f'mument ta' ansjetà kbira, min iħossu waħdu, min iħossu bla tama, min iħossu f'diffikultajiet kbar biex jiftakar li l-mulej iħenn, jader u jħobb dejjem. Nitolbu. Nitolbu għal ħutna li ħallewna b'mod speċjali llum. Nitolbu għal maħbub Arċisqof Emeritu Giuseppe Merċieqa fil-5 sena mill-mewt tiegħu. Nitolbu għal mejtin kollha tagħna biex il-mulej jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Nitolbu kumulej tilqa' t-talb tagħna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla li tista' kollox għati widen għat-talb tagħna u bis-saħħa tas-sagrifiċċju li nofrulek naddaf lill-qaddejja tiegħek li minn għandek ħadu it-talim tal-fidi nisranija. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħajl lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Għax bil-passjoni ta' ibnek li salvatna, il-bnedmin kollha għarfu jħossu li għandhom jistqarru l-kobor tiegħek. Meta bil-qawwa tal-għaġeb tas-salib sar ħaq mid-dinja
u feġġet is-seta ta' Kristu imsallab. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'feħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smawiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Quddies għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' ratti l-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Salvana int, o Salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek, inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali l-Arċisqof Emeritu Monsignor Giuseppe Merċija. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħelna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazza Alla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Appostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu, ifallimna u dinna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-Apostli tiegħek: inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi.
la tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jien trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu, nitolbok li din nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejja. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. U Alla li tista' kollox, lilna li nitqarbnu bil-ġisem u d-dem ta' Kristu, għodna dejjem fost il-membri tiegħu. U li għajxu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Qabel imbirku l-qabar ta' Monsignor Merċieqa, nixtieq bi pjaċir kbir inħabbar li fil-ġimgħat li ġejjin se nniedu ktieb b'ħafna ritratti sbieħ li jfakru l-ħajja, il-ministeru u l-imħabba. Ta' Monsignor Merċieqa. Għatihom u lej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddifuqu jistrieħ fis-slim. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Naslu fit-tmiem din il-Quddiesa tal-Ħadd mill-Katidral tal-Imdina. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli ħidmieta fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Flimkien
inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għall-persuni kollha fil-bżonn. Il-kumplament tal-Ħadd it-Tajjeb.